Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Pride Week mhumiex biss għal min irnexxielu, iżda tifkira wkoll għal min għadu marginalizzat, min għadu qed isofri minn diskriminazzjoni u min mhux aċċettat għal dak li hu. Fid-diskors tagħha waqt il-ftuħ ta' ċelebrazzjonijiet ta' Pride Week, id-deputat Speaker u l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ugwaljanza Claudette Buttigieg fakret li fl-2013 abbozz ta' liġi privati mressaq minna kien biddel il-Kostituzzjoni sabiex diskriminazzjoni fuq bażi tal-orjentazzjoni sesswali bħala ksur ta' drittijiet tal-bniedem. Qalet li hu għal xejn li jinbidlu l-liġijiet jekk ma tinbidilx il-mentalità. Fil-waqt li l-liġijiet inbidlu u l-mentalità qed tinbidel, Claudette Buttigieg qalet li qataw min għadu qed isofri diskriminazzjoni. Ifakret li kien hemm min saħansitra neħħa ħajtu u min weġġa lilu nnifsu għaliex ma felaħx aktar għal marginalizzazzjoni. Hemm bżonn li jkun hemm aktar kuxjenza dwar servizzi ta' appoġġ li hemm preżenti, sostniet Claudette Buttigieg. Meta xi ħadd iċedi, is-soċjetà kollha tkun falliet. L-attivitajiet organizzati minn Allied Rainbow Communities jinkludu parties, kunċerti, diskussjonijiet u attivitajiet oħrajn. Il-qofol tal-attivitajiet jintlaħaq bil-Pride March is-Sibt 14 ta' Settembru li jibda mill-Fossos tal-Furjana u jispiċċa b'kunċert fi Pjazza San George. Il-programm sħiħ jinsab fuq is-sit gaymalta.com u fuq il-paġna Malta Pride fuq Facebook.